Wara li diversi kollegi sħabu pruvaw iduru jaqdu mal-mistoqsijiet ta' Net News dwar ir-riżultat diżastruż li kiseb il-Gvern Malti fl-indiċi tal-korruzzjoni, bat minnhom ma jkunux kapaċi jwieġbu dwar dan il-falliment, staqsejna l-Segretarju Parlamentari Clifton Grima x'jaħseb hu dwar ir-riżultat li ħareġ minn Transparency International. Taħseb li l-korruzzjoni hija perċezzjoni? Jiena li nista' ngħid huwa li fl-aħħar xhur il-Gvern imbarka f'numru rekord ta' miżuri. Wara li Grima bħal sħabu qablu wkoll prova jdur mal-lewża u ma jweġibx, erġajna staqsejnieh għal darb'oħra dwar ir-riżultat ta' Gvern Laburista li ħammar wiċċ il-pajjiż u kien hawn li jutef għall-piż ta' dan il-falliment fuq il-poplu kollu. Ir-riżultat ta' dan ir-rapport juri illi l-Gvern qed ifalli. Ġifieri dan kien l-ar riżultat ta' ġifieri mhux avvanz qed jagħmel. Nitkellem jien tajjeb nista' inkompli. Jiena qed ngħidlek illi l-iktar ħaġa importanti f'ċirkostanzi bħal daw huwa propju illi nkunu bħala pajjiż maqudin u vuċi waħda. Clifton Grima u biss wieħed minn fost id-deputati tal-Gvern li faċċat mistoqsijiet dwar dan iċ-ċertifikat tal-mistħija li ġab il-Gvern ma kienx kapaċi jammetti dan il-falliment. L-ar riżultat li qatt kiseb Gvern Malti fir-rapporti ta' Transparency International. Bisħabu jgħidu fost l-oħrajn li l-korruzzjoni hija biss perċezzjoni f'moħħ in-nies. Il-rapport ta' Transparency International huwa l-perċezzjoni tan-nies fuq xi jkun għaddej fil-pajjiż, nifhem ukoll l-influenza tal-medja fuq il-perċezzjoni tan-nies. U saħansitra li Transparency International, Aġenzija Internazzjonali ta' Reputazzjoni li tkejl gvernijiet minn madwar id-dinja kollha, hija biss bully. Jekk dawn ħatrilhom nfushom bħala allat biex jiġġudikaw il dan il-pajjiż ċkejken li jistgħu jagħmlu bullying magħna għax aħna pajjiż ċkejken, għalija mhux aċċettabbli.